Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Jena bniedem rajt ħafna rispett mir-residenti ta' Burzabbuġa. Sodisfazzjon tiegħi hu li jena kelli taqsek fiduċja mir-residenti. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Sant u Amen. Ingħatat l-aħħar tislima lill-eks sindku ta' Birzebbuġa Joe Farrugia, l-aktar magħruf bħala r-Riki fil-Knisja ta' San Pietru l-Ktajjen f'Birzebbuġa. Ir-Riki ħalla din id-dinja nhar it-tnejn li għadda fl-età ta' 80 sena. Fl-omelija tiegħu il-kappellan tal-lokalità ta' Birzebbuġa, Ruben Mikallef, faħħar lil Joe Farrugia r-Riki li kien raġel ġenwin li ta' ħafna mħabba u għajnuna lin-nies ta' madwaru. Mikallef qal li bħala sindku ta' Birzebbuġa, ir-Riki ħadem fuq bosta proġetti marbutin mal-Port Ħieles. Intqal li Farrugia kien ta' ispirazzjoni għal bosta nies fil-komunità u fil-qasam tal-volontarjat. Hekk bniedem illi bħalma jgħidulek bosta ma kienx iħares lejn il-kuluri politiċi imma kien jaqdu jgħin li kull kien hemm bżonn. Ukoll fil-qasam soċjali kien jaħdem ħafna sabiex jgħin persuni illi fiskit kien jgħinhom jagħtihom li hemm bżonn u jaqdihom. Preżenti għal funeral kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' diversi ministri, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, raba u ħbieb. Kien hemm preżenti wkoll is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri wara li f'Settembru tal-2021 ir-Riki ċeda postu lilu bħala sindku tal-lokalità. Mument emozzjonanti kien fl-aħħar ta' din l-aħħar tislima fejn dawk preżenti taw ċabċipa twila lil Farrugia mill-Birzebbuġin li tant ħabb u ħadem għalihom. Ħassit, Birzebbuġa l-qalb tiegħi, il-resident il-qalb tiegħi, ma s-saħħa m'għadix dik li kienet.